Nselmilkom illum l-aħħar puntata ta' din is-serja nkomplu naraw il-ħidma tal-assoċjazzjonijiet affiljati ma' tradizzjoni, familja u proprjetà fuq livell internazzjonali. Dan huwa kien isu rapport ħanajdok parti minn sensja ta' rapporti u li jalqu fl-2021. Minn dakinhar baqgħet sejra l-ħidma, ġifieri affarijiet jibqgħu għaddejjin. Miegħi bħas-soltu għandi l-Sur Filip Bit, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija għat-Tradizzjoni Nisranija pro Malta Kristjana. U llum f'din il-puntata ħankomplu naraw il-ħidma fuq livell internazzjonali ta' dan assoċjazzjonijiet. Tajjeb li ngħidu xi wħud minnhom aħna nafuhom, jiġifieri xi wħud min-nies li taraw attivi fosthom tal-Olanda li minkejja l-fama għandu l-pajjiż u minkejja l-kultura pratikament pagana ħanajdu jekk għandu dak il-pajjiż, l-assoċjazzjoni bħal tagħna hija b'saħħitha ħafna u għandha numru ta' żgħażagħ kuraġġużi u kif ukoll numru ta' nies li jgħinuhom sew fil-ħidma volontira kif ukoll anke jgħinuhom finanzjarjament biex ikomplu l-ħidma tagħhom. Ħanaraw anki l-rappreżentant tal-Iżvizzera u hemm numru oħrajn, speċjalment il-Brażiljani, l-Ekwador li għandhom kuraġġ kbir. Il-membri tal-Soċjetà tal-Ekwador huma l-iktar kuraġġużi li nista' ngħid li ltqajt magħhom. Jgħixu f'periklu kbir, speċjalment minħabba l-bosta klikek ta' gwerrillieri, traffikanti ta' droga. Anki kien hemm mument fejn kien hemm il-gvern kienet jieħu direzzjoni verament ħażina ħafna, biex qed ngħid issa ġenna tal-arta, ġifieri ma għad hemm inkwiet kbir. Ma dawn ma ddejqux joħorġu jaffrontaw u jiddefendu l-verità nisranija. Ġifieri u anki rċevew theddid anki tal-Olanda, rċevew theddid kbir, anki għamlu ħsar fuq il-proprjetà darba ħarqulhom van pereżempju, anki attakkawlhom il-kwartieri tagħhom, imma jibqgħu għaddejjin jiddefendu dak li hu sew. U ma' sors ta' ispirazzjoni meta tqis ħafna minnhom ma' żgħażagħ, teenagers u forsi early 20s ħanajdu hekk, imma ma jibżawx u jaffrontaw dawn l-isfidi. Issa nħalli fidejkom taraw u mbagħad niddiskutu jiena u Filip fuq dak li ħankunu rajna u nasiltu xi ħsibijiet. Grazzi. This presentation, which we have just finished, is nothing more than a summary of the initiatives of organizations from around the world inspired by the work of Plínio Correia de Oliveira. Much more would be needed to complete the picture of all the efforts made by TFPs and sister associations worldwide. Their members would have much more to tell us. In our apostolate in defense of Christian civilization, gathered around the red and gold standards that bear the noble and sacred tradition, family, property trilogy, we will continue to advance undaunted, confiding in Our Lady. If we should encounter difficulties, obstacles, and misunderstandings in our saga, we will be treading the same path of our beloved late founder, Plínio Correia de Oliveira. Nothing is better than his own words to engrave in our souls the meaning of our apostolate and struggle. What we must do is to give our suffering abundantly, exercising our ability to be persecuted and responding to persecution with a counter-offensive to match. We will be challenged, denied, smeared, and we will respond with haughtiness greater than the infamous slander we are countering. We must have bravery, strength, energy, emphasis, resolution, and for that, one needs to suffer. Our apostolate must cost us. It must be difficult for us. It must attract opposition, fights, misunderstandings, calumnies, all of that. Therefore, we must do the apostolate of challenge, the apostolate of battle, the apostolate of sacrifice in which we shed blood, sweat, and tears.
In this way, when the end of our life comes, we will have shed all the tears and all the blood we should have shed, so that at the time of death we can say to God, "My God, I give thee my soul, and ask thee to accept the totality of my blood, sweat, and tears. Everything thou gavest me, I now give back to thee. Here it is." This is a TFP member's ideal. Many who go through life waging this crusade with courage and pain accumulate the treasure needed for the blessed day when Our Lady says, "The cups are full, so let's go." This is the supernatural aspect of our apostolate. Besides the advantage of gathering the few heroes who hold back the revolutionary process by delaying and spoiling it so that they will never get their victory, we will also have reached Victory Day, a day that waits not so much for us to crush them, but to crush ourselves in the clash against their ranks. طيب kif rajna il-ħidma tal-membri ta' dawn l-assoċjazzjonijiet madwar id-dinja ħafna drabi jkun hemm konfrontazzjonijiet kontrihom, ma ħafna drabi jkun hemm nies li juru apprezzament ukoll, ġifieri mhijiex biss negattiva l-ħaġa, mhux isu d-dinja kollha ħżienet, imma hemm tajjeb u kif rajna l-iskopu li kemm jista' jkun iwaqfu l-firxa tar-rivoluzzjoni u kemm jista' jkun idawru l-perkors. Issa x'jagħmillu kuraġġ? Ħanejdlek meta tara d-dinja kollha qisu donni jqum ħażen u mhux ħażen u tgerfix u rajna ħafna aħna ġifieri anke hawn Malta ma tara minn Malta anki biżgħet tixgħel l-aħbarijiet. Kultant jibda kitwerwir, l-affarijiet ħżiena li qed jiġru madwar id-dinja. Ħafna drabi l-affarijiet tajbin, il-ħidma ta' nies tajbin li waqfu dan il-ħażen ma tiġix rapportata. Imma Filip, x'jagħmillu kuraġġ quddiem din anke il-blackout tal-medja fuq il-ħidma ta' nies bħalna għax ħafna drabi il-medja, il-mainstream media tagħmlilna blackout totali u ġili apertament jgħidulek, tajba minnhom editur ta' gazzetta lil xi ħadd li nafu li ma l-istaqsieħek qallu l-malix ma qallu għax jiena żment li ħankun jiena editur dawk ma jitilgħux. Ma nippubblikalhomx l-artikli tagħhom. Yes, din hija xi ħaġa li dawn l-assoċjazzjonijiet kollha jsibu f'pajjiżhom. Fejn it-taparsi mainstream media nieħdu Malta bl-Ingliż u bil-Malti bl-ebda mod ma jridu jagħtuna spazju biex mela aħna x'nagħmlu ta' Promanita Kristjana? Nagħmlu eżattament l-istess ħaġa li jagħmlu l-assoċjazzjonijiet għad-difiża tat-tradizzjoni familja proprjetà f'dawk il-pajjiżi kollha. Nagħmlu kuntatt dirett mal-persuni fit-toroq, mela nagħmlu kampanji pubbliċi. U fil-kampanji pubbliċi inqasmu l-foljetti kontra l-abort, kontra d-divorzju, kontra t-tifrik tal-familja, kontra l-gender theory, kontra l-immigrazzjoni diżordinata tal-massa, kontra dak kollu illi jrid ikisser is-soċjetà tagħna. Imma meta nagħmlu l-kuntatt dirett man-nies u nitkellmu anki jiġu nies u jkollhom idejat totalment differenti, ma meta tispiċċa l-konverzazzjoni jgħidu wara daw il-punti li semmejt laqas jgħaddu li minn rasi, jagħmlu sens daw il-punti. Jiġifieri inti tagħmel bypassing tal-imsejja mainstream media bl-istazzjonijiet tat-television tal-istat u l-oħrajn kollha. Meta tagħmel kampanji pubbliċi u mass mailing lin-nies. Meta tagħmel mass mailing lin-nies ikunu korrispondenti tiegħek, ikun hemm ċertu kuntatt bejn l-assoċjazzjoni u bejn dawk in-nies illi għadhom fidili lejn id-dottrina tradizzjonali Kattolika, plus mbagħad iridu nżidu dawk il-kampanji pubbliċi fit-toroq, fil-pjazet, fejn inti toħroġ u turi l-ideali tiegħek u tajt isma' hemm bżonn illi din il-liġi
nwaqfu din liġija intrinsikament ħażina, eċetera, bħal liġi tal-infriżar tal-embrjoni biex ma nsemmix oħrajn. Tajjeb, hemmhekk meta tagħmel il-kuntatt dirett man-nies tara r-reazzjonijiet u ħafna drabi bħal meta mornaw biex għamilna kampanja, il-maġġor parti tar-reazzjonijiet tal-nies kienu pożittivi. Pożittivi. Ma rridux niġġu bl-idea illi il-poplu Malti ġi brainwashed kompletament mill-medja, mit-taparsi mainstream media, illi kulħadd sar liberali, xellugi, antikattoliku, antifamilja u dawn l-affarijiet. Għax inti meta tagħmel dak il-kuntatt personali ma' nies, u mbagħad toħroġ ir-reazzjoni. Fil-fatt minkejja diffikultajiet li aħna stess li sibna, pereżempju anke kultant avversità tat-temp, pereżempju nagħmlu kampanja fis-sajf, dik is-sħana, dik ix-xemx, jew inkella ġieli naf kun imur f'postifika mit-traffiku dan kollu, dejjem insibu min jaqaf jitkellem magħna, jiddialoga magħna u eventwalment anki jiġi jaqbel magħna jgħid nisma' dan l-affarijiet naqbel magħkom jew da affarijiet qatt ma rajthom u kellna ħafna stejjer. Ġieli kellna xi nies li ma jaqblux. Ħalli tħaddet id-dritt, qatt ma kellna xi nies. Xi darbtej kellna inċidenti, jekk xi ħadd li kien pereżempju darba kellna inċident persuna privat tattakka l-istatwa tal-Madonna waqt konna ngħidu r-Rożarju. Ir-reazzjoni vjolenti tal-liberali u tax-xellugina trid tistennija. Però aħna bħala kattoliċi tradizzjonali ma trix tinżel il-level baxxu vulgari tagħhom. Ġurek jiġu wiċċ imwiċċ miegħek jibdew jinsolentawk u jobsqulek u jidaw u jużaw da faħxi u kliem oxxen, inti trid tirribatti l-argumenti tagħhom mod kalm, bil-kortezija, imma b'fermezza importanti. Jiġifieri dak hu l-kontrrivoluzzjonarju Kattoliku illi jirribatti l-idejat żbaljati tax-xelluk u tal-liberali. U hawnhekk toħroġ ħafna anki ċertu kwalitajiet li l-Kattoliku, speċjalment l-irġiel Kattoliċi li ħafna drabi llum il-ġurnata sir ħafna attakk fuq l-irġiel, fuq il-maskulinità, fuq il-kwalitajiet tar-raġel. Imma l-raġel Kattoliku aħna bħala qda aħna irġiel, ġifieri, ma nafx kontra n-nisa, ma bħala qda aħna irġiel. Hemm raġuni għalfejn l-appostolat tagħna fis-soċjetà il-membri tagħna huma irġiel biss. Is-serjetà titlob u anke meta tagħmel kampanji pubbliċi fejn tissogra litteralment. Forsi anke ħajtek ma rridx li ikollna nisa jagħmlu kampanji pubbliċi u jiġu aggrediti. Però nisa jattendu fl-attivitajiet ta' pereżempju ngħidu Rożarju jattendu nisa. Jappoġġawna ħafna modi. Imma meta niġu għal kampanji pubbliċi, ma rridx nisogra, il-ħajja ta' sinjorina jew ta' sinjura. U l-front line. U mela kif edna ħafna drabi aħna bħala l-kwalità tagħna ta' irġiel Kattoliċi tidher meta ma nagħmlu kuraġġ. Il-mudell li kien jaspira lih Plinio li kien jixbaħ ħafna l-mudell tal-kavallier kif ukoll tal-kavallier medjevali, speċjalment l-ordnijiet bħalma kienet l-ordni ta' San Ġwan, kien mibni fuq il-kuraġġ, fuq il-ġulija. U ħafna drabi dil-ħaġa s-siba anki mhux biss fl-qdiet ta' Malta, ma anke fl-qdiet ta' barra minn Malta. Allura dil-komunanza bejn ta' qdiet, jiena dejjem ngħid il-TFP, il-Tradizzjoni Familja Proprjetà, ma l-eqreb li l-ordnijiet reliġjużi tal-kavallieri li kien hemm fil-Medjuevu, fis-sens li dawk kienu jiddefendu l-fidi bix-xabla, aħna ma defendux bix-xabla. Għax illum mhux iż-żmien tax-xabla, imma niddefenduha bil-Rożarju, bil-kelma u bil-preżenza tagħna, bil-kuraġġ li nieħdu minn xulxin u bl-għajnuna talla. Din twassal għal kooperazzjoni bejn hemm kooperazzjoni bejn pereżempju il-branka ta' Malta u branki oħrajn fl-Ewropa u fid-dinja, nitkellmu ftit fuq dik kooperazzjoni. L-iktar assoċjazzjonijiet li jikkooperaw magħna u jgħinuna ħafna huma is-Soċjetà Irlandiża ċ-Ċiviltà Nisranija, TFP tal-Irlanda, dawk jgħinuna ħafna. Il-TFP Tradizzjoni Familja Proprjetà tal-Italja, l-Assoċjazzjoni Tradizzjoni Familja Proprjetà bbażata ġo Ruma. Il-TFP ta' l-Olanda u l-Belġu, il-saħansitra batu membri f'Malta biex jgħinuna f'kampanji pubbliċi li għamilna ġol Belt Valletta.
it-TFP ta' Franza għandna relazzjonijiet tajbin ħafna magħhom. Ovvjament mhux se jiġu jgħinuna fiżikament mill-Amerika fl-Amerika Latina, ma dejjem inżommu kontatti tajbin ħafna. Il-Pollakki kellna. Il-Pollakki wkoll it-TFP fil-Polonja kif taf hemm żewġ TFPs, imma it-TFPs tal-Polonja dejjem kien joffruna għajnuna ġifieri lilna. M'għandniex ingorru. U anki ġilli kellna morna attendejna attivitajiet fejn iltqajna ma' dawn speċjalment l-assoċjazzjonijiet li huma li qegħdin fl-Ewropa. U Saftet sinilu, per eżempju, konna morru l-Marċa per la Vita, dik il-Marċ nazzjonali ġewwa l-Italja, kontra l-abbort, favur il-ħajja tat-tarbija. Il-Marċa nazzjonali per la Vita li kienet issir ġo Ruma, marċa annwali, u konna nimxu bl-istandard tagħna flimkien ma l-għaddiet kollha tat-TFPs bl-istandardi tagħhom, kienu jippretendu li jimxu magħhom ġifieri. Ħaġa sfortunatament il-Marċa nazzjonali per la Vita m'għaddix issir għal dawn l-aħħar 3 snin, maħabba ġrid intern fil-moviment favur il-ħajja ġewwa l-Italja. Nisperaw u nitolbu li terġa' tqum din il-movimento per la Vita fl-Italja jerġgħu jagħmlu l-Marċa Nazzjonali importantissima għal ħajja ġewwa l-Italja wkoll. Tajb li ngħidu li minkejja dawn l-avversitajiet, sew aħna u sew ħanejdu hekk l-assoċjazzjoni Maffateri Nimana li għandhom għajna attivi fil-ġida favur il-ħajja. Ġifieri aħna dejjem konna on the front line din il-ġlieda tant importanti favur il-ħajja innoċenti. U fuq livell dinji quddiem l-ikbar teddida li għandha l-umanità li hija l-teddida kontra t-tarbija fil-ġuf. Għaliex hemmhekk qed isir ġenoċidju bieret. U l-ġenoċidju ilu jsir taf? Ekku. Huwa ġenoċidju miljuni ta' trabi ma jitwildux għax jiġu maqtula. U aħna fost dawk l-assoċjazzjonijiet, mhux ngħidu aħna biss, imma aħna fost dawk l-assoċjazzjonijiet li frontliners din il-ġlieda li ħafna drabi anki llum il-ġurnata qed jivvalenaw moħħ iż-żgħażagħ favorija, ġifieri fejn qabel kieku kellek tarajk toqgħod tirraġuna għandha twerwer il kulħadd llum qed jivvalenaw moħħ iż-żgħażagħ. Aħna bħala disċipli ta' Plinio għandna qatt naqtaw qalbna fuq il-ġlieda speċjalment. Assolutament le, l-abbort huwa intrinsikament ħażin. Xi ħaġa li tmur kontra l-kmandamenti tagħna hija t-tul il-qtil ta' ħajja umana innoċenti. Kważi qed immorru lura lejn żminijiet pagani meta kienu jissagrifikaw it-tfal lil-Molok u daw l-allat pagani għax hekk qed isir. M'hemm l-ebda ġustifikazzjoni għall-abort u rridu nagħmlu minn kollox. Dejjem ovvjament fl-ambitu tal-liġi ta' Alla u tal-bnedmin biex nopponu l-abort dispeċina ħafna li dik l-emenda li daħħal il-gvern bl-għajnuna tal-oppożizzjoni, l-iktar għajnuna stupida li kien tal-oppożizzjoni, li dik l-emenda daħħal fetaħ il-bib għall-abort ġewwa pajjiżna. Akku fil-fatt Promanta Kristjana flimkien ma' baqdiet oħrajn konna l-uniċi li opponejnija din illi ġulhom il-ġurnata kien hemm nies illi dak iż-żmien forsi qablu magħha, speċjalment nies illi kienu qalulna nies ma kellkom raġun. Iva. Qalu le dik l-emenda m'hemm xejn ħażin huwa tajjeb u da issa fl-aħħar qed nirċievi rapporti minn membri stess daw jgħidu li isma' kellkom raġun ta'. Ekku, ġifieri aħna bla kompromess bejn tidħol il-ħajja, issa mhux qogħdu fid-dettall tagħha, nafu li Malta dejjem il-ħajja tal-hom kienet protetta, l-argument li biex insalvaw il-ħajja tal-hom qatt ma kien japplika Malta għaliex il-ħajja tal-hom dejjem ġiet protetta u ġiet salvata u ċertu miżuri li ġi kif kienet hawn Malta kienet salvat il-ħajja tal-hom u salvat il-ħajja tat-tarbija. Aħna dejjem favur il-ħajja, speċjalment qabel it-twelid, ovvjament ħajja tal-innoċenti u ġifieri anki aħna nimnu mal-kmandamenti imma illum il-ġurnata tisma' ħafna nies jgħawġu dawn l-affarijiet. Aħna bħala assoċjazzjoni sew fuq livell nazzjonali, sew fuq livell internazzjonali nirreżistejna u nibqgħu nirreżistu dan l-impuls. Fuq livell dinji kien hemm reżistenza anki kontra abbużi illi saru fil-Knisja u aħna bħala Kattolċi ħadna kontrihom tant l-Assoċjazzjoni tal-Tradizzjoni Familja u Perpetà flimkien ma' persuni u movimenti oħrajn kienu lejliet is-sinodu
tal-Amazzonja għamlu Ejja. konferenza u Filip int kont attendejt. Iva, Għalija. għax kien hemm ċerti skandli li saru dik il-paċamama li daħlu ġewwa l-Vatikan li hija għandi nifhem li hija xi divinità pagana li anki bdew jitolbu qudiema u jagħmlu l-inċensu dawn l-affarijiet. Is-sinodu tal-Amazonja sfortunatament ma ġabx riżultati tajbin għax l-iskop kellu jkun l-evangelizzazzjoni tal-Indjani u tan-nies indiġeni li jgħixu fl-Amazonja ġewwa l-Amerika Latina, speċjalment fil-Brażil. Mhux ikollok isfijiet Brażiljani illi jiġu jiftaħru letteralment jiftaħru ta' Ekku. jiena għat ma' 100 persuna waħda li kemm ili jisqof ġodda d-dioċesi. Dak kien ilu jisqof 20 sena. 20 sena. Tajjeb mela nżommu n-nies indiġeni f'dak l-istat primittiv ta' barbarizmu u armenek ta' paganizmu Ekku. u ma tmux t-evangelizzom. U xi ħaġa li kienet inkwetanti li waqt li għadha sinodu bda ħirġin ċertu fatti manki minn ġurnalisti sekulari illi 80% tan-nies tal-Amazonja kienu qalbu evanġeliċi. Iva. Għax il-Knisja Kattolika ma kienx preżenti. Għażlet li ma tmux. Le, għax fortunatament fil-Brażil u din qalu li kemm il-darba ħbib tiegħi Brażiljani. Ħafna mill-Brażiljani qalbu u saru protestanti evanġeliċi qalu għax aħna mill-Knisja fejn issa daw kollha twildu Kattoliċi, aħna tlabna rivelazzjoni, miflok rivelazzjoni tawna rivoluzzjoni. Ekku. U allura ħammuru li knejjes protestanti fej iktar jenfasizza fuq ħtieġa ta' konverżjoni, illi kollok Alla f'ħajtek, eċetera, hija traġedja kbira. Ekku, għat traġedja. kbira. Jidir li kien hemm artiklu missejż wara fuq l-Economist laqas fuq il-Wall Street Journal. Ġed nitkellmu fuq ġurnal sekulari. Illi dana il-ġurnalist mar blokka bini enormi li bnija saċerdot, speċi bnija x'kien hemm nies li kienu foqra, u mbagħad in-nies ġol ta' dil-blokka kollha kienu evanġeliċi u meta staqsihom għallu iva għallu għax il-fader tagħna l-bini però il-pastor tagħna l-Kristu. Meta xogħol il-fader kien jagħtihom il-Kristu. Jiġifieri, anke jekk rid jagħmel opera ta' karità, hawnhekk nixtieq anke nagħmel appell għax mhux kull ħaġa, hawn Malta qisu donnu anke fuq il-medja marru l-missjoni u x'għadu jagħmlu, marru jgħinu x-xogħol soċjali. Il-missjoni mhuwiex xerret il-Kristu. U San Pawl qed nagħlem il-Kristu dan imsallab. Mela jekk inti mhux se tagħlem il-Kristu, meta qed tagħmel missjoni, qed tagħmel xogħol soċjali, xogħol filantropiku, ma kien nisati jagħmlu xogħol filantropiku taġri, jiġifieri l-filantropija mhix ikkonfinata għall-Nisrani. L-iskop tal-filantropija Nisranija li mhux bistejn il-ġisem ma fuq kollox tgħin is-salvazzjoni tar-ruħ. Fil-fatt is-salvazzjoni tar-ruħ tiġi qabel is-salvazzjoni tal-ġisem. Ekku. Dik kienet tgħallem il-Knisja. Ekku, jekk naraw l-istorja tal-Knisja l-missjonarji nsar li bnew ċiviltajiet sħaħ l-Amerika Latina kellek fis-seklu 17-18 il-Ġeżwiti kienu saħansitra bnew l-lum hemm pajjiż ismu l-Paragwaj li ħolquh il-missjonarji bil-lingwa kollox. Dawna bnewhom iċ-ċiviltà imma tawhom il-Kristu. U l-impuls revoluzzjoni fil-Knisja li jissapara żewġ affarijiet u mbagħad ibiħha bħala missjoni di. Allura għaliex bħala nsara minkejja dawn il-kurrenti mhux tajbin li qed naraw. Nemmnu li ħanibħuha din il-ġlieda fis-sens kontra r-rivoluzzjoni. Minkejja il-fatt li tara l-Knisja timbotta kontra kultant, anke elementi fil-Knisja mhux il-Knisja kollha ovvjament. Minkejja tara d-dinja sekulari, l-edukazzjoni maħtufa minn nies li qed jimbuttaw ċertu ideoloġiji. L-universitajiet ukoll. Eżatt. Malta. Ekku. Il-medja. U bniedem jibda ta' qalbu. Jiena toġobni ħafna pittura ta' wieħed kruċjat xieħ ġejlura mill-kruċjata speċi isu telef il-kruċjata u ġejlura. Toġobni ħafna x'nibda ngħid kultant aħna li nkunu fuq il-kamp ta' din il-battalja nħossuna hekk. Għaliex imma aħna nemmnu li din ħad tkun ir-rebħa l-aħħarija tagħna. Ma efim dik di għamilti li naħseb xi programmi. Nirrepetuha ma. Ħadtik l-istess risposta li tajtek xi episodji kemm ilu ġi żewġ episodji ilu aħna għandna ċertezza tar-rebħa aħħarija għaliex l-ewwel nett Sidna Ġesu Kristu qal illi l-bibien tal-infern qatt huma ħajjipprevalu fuq il-Knisja. U fit-tieni nett Marja Santissima ġewwa Fatima qalet
illi l-qalb immakolata tiegħi titrionfa. U dawk iż-żewġ wediet irid ikollna ċertezza issa assoluta illi l-kawża kattolika żejra tilba. L-aħħar mill-aħħar. Issa jekk inkunu xħajjin biex inkunu xieda ta' din ir-rebħa tal-kawża kattolika, kawża illi fl-essenza tagħha hija kontra-rivoluzzjonarja għax kontra rivoluzzjoni satanika illi daħlet fid-dinja, ilu jsir fid-dinja daw l-aħħar 500 sena, 600 sena. Jekk inkunu xħajjin, dik storja differenti. Nispera nkunu ħajjin. Nispera kolli anke jekk ma nkunx ħajjin, narawha mill-ġenna dil-ħaġa seħ. Il-bambini rrit. Il-bambini rrit, mela le. U għalhekk issa pratikament wasalna fl-aħħar ta' din is-serja, wasalna l-lum kien l-aħħar episodju, qegħdin fi żmien il-miliet, fi żmien il-festi tal-miliet kif ukoll qegħdin f'dan il-perjodu li ta' lejn sena ġdida u waqt li nawguraw li ħidma kontra-rivoluzzjonarja mhux biss tkompli, mhux aħna nkomplu nagħmluha, ma anke intom sinjuri li segwuna bil-kelma, bl-eżempju, parir, bit-talb speċjalment, jitolbu għalina u għal dawk kollha li jaħdmu f'dan il-kamp, f'din l-għalqa u interess u segwu ħanajdu hekk il-ħidma tagħna. Nirringrazzjakom ta' kollox, nirringrazzjaw koll id-diriġenza ta' dan l-istazzjon li kellha l-gost u l-pjaċir tilqana. Naħseb l-ewwel darba Filip illi f'Malta tkellimna fuq it-tagħlim u l-idejat ta' Plinio Corrêa de Oliveira. Jidhirlek. Ġifieri l-ewwel darba. Allura nirringrazzjakom ta' kollox, nsellmilkom. Viva l-qalb ta' Ġesu, viva Marija, viva l-kontra-rivoluzzjoni Kattolika. Grazzi.